Fil-ġejjieni u ppjanat l-istudenti Awċin li jistudjaw f'Malta jibdew igawdu minn faċilità ta' hostel. Spjegat dan il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana li fid-diskors tal-baġit tagħha dwar Għawdex ħabbret li qed tiġi studjata l-possibilità dwar il-bini ta' dan il-hostel. Konxi mill-isfidi li għandhom l-istudenti Awċin relatati mal-ħlasijiet tal-kirjiet. U allura qed nistudjaw il-possibilità li jkun hemm faċilitajiet ta' hostel għall-istudenti Awċin fl-ħawi tal-Università. Bħalissa qed isir il-cost benefit analysis biex naraw business model, jkun hemm ukoll proċess ta' konsultazzjoni biex finalment ikollna wkoll idea iktar ċara ta' fejn irridu nimxu. Proġett bħal dan mistenni taffi ferm mill-ispejjeż ta' dawn l-istudenti li biex jistudjaw fl-università ikollhom jikru appartament x'imkien fil-qrib. Ħajfisser serħan tal-moħħ fuq diversi livelli għax ħajkun hemm post fejn wieħed ikun jista' jirrikorri għall-akkomodazzjoni, però wkoll ħatamel impatt finanzjarju mhux biss fuq l-istudenti ma wkoll anke fuq il-familja li xnafu l-istudent Awċi l-Università ifisser ukoll anke impenn mhux żgħir finanzjarju għall-familja kollha. Il-Ministru fakret kif sa dan it-tant qed isir xogħol biex jiġu mejjuna studenti Awċin oħra li ma jattendux fl-Università fejn qed jintlaqgħu applikazzjonijiet minn studenti li jattendu skola sekondarja f'Malta għal sussidji u benefiċċji. Dan waqt li qed isir xogħol biex l-applikazzjonijiet għal dawn il-benefiċċji isiru kollha online.